Il-ħamis filgħodu ngħata bidu għal diskussjoni nazzjonali dwar il-lif għal ġenituri ta' trabi li jkunu ddaħlu għal kura fl-emerġenza speċjalizzata l-MPICU. Din id-diskussjoni laqgħet diversi professjonisti mediċi, msieħba soċjali, għaqdiet u saħansitra ġenituri li diġà messew ma' din ir-realtà bħalma rrakkontat ma' One News Laura Greka Tart li siċurilu kellha wilt illi ddaħħal għal kura. Din realtà taħżek u jkollok ħafna x'tassorbi, tifel għamel 3 ġimgħat l-MPICU, kollox għamilna xahar l-isptar. U ovvjament inti f'daqqa waħda mbagħad mela l-ewwel qiegħed tadatta l-ambjent tal-isptar u f'daqqa waħda titterġa' tadatta l-ambjent tad-dar mingħajr l-għajnuna tan-nurses tat-tobba. Ġifieri inti terġa' taħsdek realtà oħra. Ir-raġel kollu jerġa' jmur għax-xogħol pereżempju, so inti titlef livelli ieħor ta' support, sibna support immens mill-familjari, ġifieri ovvjament huma kienu jgħinuna, però kieku kien hawn dan il-leave stajna nużawh nutilizzawh b'mod fejn aħna kien ikollna aktar ċans naddattaw għal dir-realtà, naddattaw emozjonalment, tadattaw ukoll biex tara kif tista' tgħin it-tifel, l-appuntamenti li jiġu wara. Ġifieri hemm ħafna modi kif dan il-lif jista' jkun ta' għajnuna jekk forsi mhux għalina issa għall-familji li ġejjin warajna wkoll. Fil-fatt medja ta' madwar 500 tarbija jew tfal taħt 3 snin jiddaħlu għal kura intensiva kull sena. Dawn jiddaħlu minħabba raġunijiet varji bħal twelid prematur, problemi ġenetiċi, komplikazzjonijiet waqt itqala jew aċċidenti. Esperjenza li tħalli impatt kbir fuq il-ġenituri li ħafna midrabi jkunu diġà użaw il-lif tal-maternità u l-paternità u bekk ikunu kostretti li jirritornaw lura x-xogħol. Jirriżulta li f'diversi każi jkun hemm ġenituri li spiċċaw ħallu x-xogħol tagħhom għal żmien konsiderevoli jew inkella jkollhom jitterminaw l-impjeg tagħhom. Għaldaqstant dan il-lif illi mistenni jerfa' l-piż tiegħu kollu l-gvern se jkun maħsub biex jassisti ftit lill-ġenituri li jkunu għaddejn minn din ir-realtà. Deputata Laburista Romelda Zarb li qed timbotta din l-inizjattiva spjegat l-għan ta' dan il-lif. Il-familja hemmhekk tkun tinsab fl-iktar fażi vulnerabbli li tista' tgħix u għaldaqstant kull forma ta' għajnuna li aħna nistgħu nagħtu verament tista' tgħin u nemmen li aħna nistgħu nkunu l-ispalla li verament għandhom bżonn il-familji u llum naf li jekk aħna ħajrnexxina li nimplementaw u narawha hemmhekk wieħed jaf li dawk il-familji l-qudiem li laqqas biss jafu li qed ser ikollhom wulied li ħajkollhom bżonn li jidħlu fl-MPICU ser ikunu qegħdin igawdu minnu. Min-naħa tiegħu segretarju parlamentari għad dialogu soċjali Jandiellu illi hu politikament responsabbli minn din l-inizjattiva tkellem dwar il-proċess li se jara din il-proposta ssir realtà. Mill-aspett leġislattiv issa rridu nkomplu b'numru ta' laqat u konsultazzjoni, mbagħad niġbru l-proposti, morru npoġġu bil-qiegħda mal-imsieħba soċjali, nkomplu niddialogaw għax l-affarijiet hekk isiru b'mod serju u mbagħad ovvjament ikun hemm l-istadju tal-Parlament fejn naraw illi din il-proposta mbagħad issir realtà fliġi.